L-EFU huwa importanti għax meta inti qed tara b'għajnejk kont titgħallem iktar. U anke bħala ditti jkollok esperjenza fuq ditti differenti, għax veru bħala sistema tkun meta ieħor tkun l-istess imma b'ditta oħra affarijiet ivarjaw. U anke hawnhekk hawn valutazzjoni ta' affarijiet m'għandniex kemm fuq cooling, kemm fuq heating, so kważi servizzi wkoll ħafna mis-servizzi hekk li jitlu ġo bini, ħafna mill-building services. Bħala studenti aħna dal-apparat nużawh biex npoġġu lil nfusna aktar fuq il-kwalità ta' xogħol li jintużaw hawn Malta u fuq il-VRF speċjalment nużaw ħafna u nsibuh bżonn jus ħafna għalina li qed nistudjaw. Dan huwa qasam importantissimu għall fabriki tagħna, għall manifattura, l-industrija fejn hemm eluf ta' postijiet ta' xogħol u fejn hemm il-bżonn partikolari ta' taħriġ ta' dal-expertise. Da pass ieħor il-qudiem li jitkellem ċar dwar l-importanza tal-MCAS li jingħaqad speċjalment issa mal-ftehim kollettiv li firmajna propju l-ġimgħa li għaddiet u li jagħti kundizzjonijiet ġodda lill-għalliema kollha tal-MCAS u li huwa ftehim kollettiv li jibqa' ser sal-2016 u jingħaqad ukoll mal-proġett ta' 120 miljun li qed nagħmlu fl-investiment tal-kampus tal-MCAS li se jagħtina wieħed mill-aħjar atmosferi, mill-aħjar kampus għall-istudenti tagħna ħalli jkomplu jagħmlu suċċess bil-karriri tagħhom.